L-istruttura tal-binja ta' seba' solari taċ-ċentru tas-saħħa reġjonali Fraħal Ġdid hija lesta u għaddejjin ix-xogħlijiet fuq ġewwa biex dan iċ-ċentru jkun jista' jilqa' l-ewwel pazjenti fi żmien li ġej. Din il-binja li se tissemma tabib Ċensu Mowran hija mifruxa fuq 40 tomna ta' art u x-xogħlijiet fuqha qed isiru b'investiment ta' 40 miljun euro. Il-Project Manager Clint Borch spjega x-xogħlijiet maġġuri li saru fl-aħħar xhur biex lestiet l-istruttura tal-konkos u r-rampa fuq barra li tagħti aċċess għal min irid jidħol fiċ-ċentru. Ma dawn għaddejjin xogħlijiet oħra biex javvanza x-xogħol fuq ġewwa. Qed jiġi finalizzat id-disinn tal-parkeġġ li ħajluqa madwar 250 karozza. Ukoll għadu kif tlesta id-disinn tal-color coding ta' ġewwa. Bażikament kull solar ħajkollu kulur biex jiġi identifikat minn nies minn ħajġi biex fl-istess jien ikun aċċessibbli għal kulħadd. Tkellem ukoll dwar xogħlijiet oħra li għaddejjin bħal dawk ta' ġipsum u servizzi elettriċi u tal-ilma. L-elettriku u l-plumbing għaddej ġo kull solar, il-medical gases mistenni wkoll li jkun lest għall-aħħar ta' dax-xahar u bħalissa wkoll qed jasal xi makkinarju li ħajkun użat f'dan il-binja bħal pompi u ġenerator li ġa qegħdin hawnhekk. Ġala darba jkun lest minn dan iċ-ċentru se jingħataw aktar minn 25 servizz mediku. Fis-solar ta' taħt dak li se jkun dedikat għal operazzjonijiet minuri, il-kap eżekuttiv tal-Fondazzjoni għas-Servizzi Mediċi Carmen Ċantar spjegat li f'dan iċ-ċentru se jsiru trattament li sa issa jiġu offruti biss fl-Isptar Mater Dei. Hemm servizzi oħrajn li bħalissa jingħataw biss minn Mater Dei u l-qudiem se jingħataw minn hawnhekk ukoll bħal dental care pereżempju, bħal ultrasounds, teatri li ħajkonna livell sħiħ ta' teatri fejn ħajsiru day surgeries huma surgeries minuri li ma bżonn li n-nies jibqgħu l-isptar wara. Dan iċ-ċentru se jkopri residenti kollha fin-naħat isfel ta' Malta, madwar 125,000 persuna. Dan mhux se jkun ċentru iżolat kif diġà beda l-proċess biex isir ieħor simili fin-naħa ta' fuq tal-pajjiż. L-għanewlieni huwa li s-servizzi jkunu aktar viċin il-pazjent fl-istess waqt li tonqos il-pressjoni minn fuq l-Isptar Mater Dei. Nkunu iktar aċċessibbli għan-nies u għalhekk intejbu l-ħajja tan-nies u anke l-aċċessibilità servizzi li jużaw huma.